Ġewwa l-Ammiri ġie inawgurat iċ-Ċentru tar-Riċerka u Innovazzjoni tal-Agrikoltura fejn attendew il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo flimkien mas-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzot-Zoppardi. Dan iċ-ċentru se jagħmel użu mill-aktar teknoloġija avvanzata tal-intelligenza artifiċjali immirata biex tgħin lill-bdiewa jindunaw bi problemi agrikoli fi stadji bikrin u bekk ikunu jistgħu jimxu l quddiem b'mod effettiv mingħajr telf eċċessiv ta' prodotti. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzot-Zoppardi spjega l-potenzjal li għandha r-riċerka biex issaħħaħ dan is-settur mingħajr ħtieġa ta' impatt fuq l-ambjent. Se nkunu qegħdin insaħħu ir-riċerka kif ukoll aspetti ta' innovazzjoni fil-qasam tal-agrikoltura. Kif ġie mħabbar illum hawnhekk ġewwa l-Ammiri se jkun hawn numru ta' attività ta' monitoring illi permezz tiegħu nkunu nistgħu ngħinu ferm aktar il dawk kollha involuti f'dan il-qasam. Fost oħrajn dan iċ-ċentru se jagħmel użu mill-intelligenza artifiċjali sabiex jitbassar b'mod preċiż smart fuq pjanti. Din hija biss waħda mill-applikazzjonijiet ta' din it-teknoloġija li se tkun tajnuna l-ħaddiem bieżer f'dan is-settur. Spjega dan b'sodisfazzjon il-Ministru l-Agrikoltura Anton Refalo. U proġett illi permezz ta' esperti, permezz ta' data, aħna nkunu nistgħu nuru l-bidwi il-problemi illi għandu fl-għeliq tiegħu. Fis-sens li qabel ma jkun jafu aħna ngħidu risma' hemmhekk għandek il-problemi ara kif tirranġhom.